Mela, kemm id-dumma tifhem. Mela, dak issib fina kont off u biex nirrelaxja mort nimxi. Ma dak tgħid nimxi sib gate ta' scrapyard miftuħa u hemmhekk ġob minn l-idħol tħajt. U kien hemm karozzi kuluri kuluri l-hemm u l-hawn. Naħseb li kontet nagħmel xi reklam mingħajr ħsieb ta' xi servizz tat-towing ġdid. U għaj max qiegħda tgħid mon għandlek bil-karozza għandek. Jiena kont naf li mosta temmini tibdax u l-qajtlek. Veru. Sinjuri għalikom Tony Farrugia! Sidin wow! Iva? Tony? Għandu pjaċir Tony. Għandu pjaċir. Akkomoda ruħek għandu tkellmu ftit. Għat li naqad il-bicċa. Tony naqra mi għawin fi għawin, jina ġivja. Għat li kurzita, poġġi, poġġi, Tony. Ej, għawek. Tony, għandina kurzita jina fuq din bicċa ta' xoll li għandil il-karozzi, għandek naqa saħħa barranija. Għan nibdaw naqra minnek, inti Malti? Eja, nofsu nofsu, ma twilled Ingilterra, imma missieri ma u i. U kemm ilek Malta? 13 sena. 13 sena, ilek Malta. U din bicċa xoll ta' saħħa l-ura, intom bħala familja, jek kollan tkun naqra iktar saħħa minn normal. Minn nanni, jiġi. Kim sa' nanni kien jawet ħaddej. X'kien jismu? Jaf karozzi. Tony Farrugia kaw, l-istess. U kien jagħmel l-istess tip ta' stanz. Ejja, mela. Allura għad il-biċċa xogħol tas-saħħa hemm tiegħek biex tippratika s-saħħa tiegħek, kif titrenja? Le, ma mhux ġim ta'. Ma mhux ġim. Ma tmux ġim. Le, xejn xejn. Imma allura. Ma nitrenja barra, nef għall-ġebel, karozzi hekk. Ġifieri hekk raf it-training tiegħek ikun. Sekonda waħda ta'. X'qed tagħmel mon eżatt? Inti kompli naqrem, kompli. Sa' ngħidlek. Meta kienet l-ewwel darba hekk kemm kellek żmien bejn wieħed u ieħor meta għandu ngħid li forsi għandek naqra saħħa iktar minn normal. Xi 18. Xi 18 kont. U l-ewwel stant naqra mhux ta' soltu li għamil x'kienet? L-ewwel kważi tetleb aw nagħmel kaflip hekk. Kaflip. Iġifieri dik kienet. Bil-karozz. Le, le mhux l-ewwel, l-ewwel darba refa karozzi żgħar, ferqek u ġebel. U minn dawn l-istant kollha li għamil. Kieku kellek tażel l-iktar stant mhux tas-soltu li għamilt li ma tażel. Le hemm ħafna differenti. Nefa' karozzi hekk fuq dari, fuq minn wara. U għandek xi xogħqa xi ħaġa partikolari li tgħid li xi darba jien nixtieq nagħmel dik il-ħaġa. Carflip. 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 X'ikun eżatt carflip? Taqbaq il-karozza hekk. U taqliba. U taqliba kompletament. Kompletament. Isma, sekonda waħda, ta' x'qed tagħmel eżatt mon intem wara. Ifimni, mhux ħanġib il-Tony hawnhekk għal xejn, Tony ħajagħmel performance, tgħid kemm nirreħersjaw. Ma nafx qiegħda tgħid. U anke inti għandek parti, eh? Anke jien għandi parti. Ija, ismani, ismani sewa tinti qas riħers il-waħda ma ġejx. Ma ġejx riħers il-waħda, jekk ma kontx naf. Sinjuri, Tony hija naqra hawnhekk. Marru. Hawn hija naqra hawnhekk. Ismani sewwa, ħana tispjegazzjoni darba u ma nerġax nsija darba oħra. Change of light, please. Mela, hawnhekk għandi qatt ta' affarijiet fuq il-mejda. Kull oġġett ifisser sfida għal Tony. Għandi dan l-stopwatch is-suffara. Għalija. Malli għaddu 30 sekonda, Owen ser isaffar. Proset, Owen. Jekk jgħaddu 30 sekonda jfisser li Tony jkun tilef l-sfida. Tony, nitolbok tikkonċentra, tuħu moment u titħol fija
tista' taffiċina l-ewwel vittma tiegħek id-direttorju. Nitlob l-udjenza, inżommu is-skiet. Tony, 30 sekonda, titlaq issa. Naraw is-saħħa tremenda illi qed tinna Tony. Proset Tony, proset! Hawnhekk għandna direttorju bi ħxuna mhux ħażin, imma nħallux l-emozzjoni tirkibna nitolbu l-udjenza għal darba oħra inżommu skiet speċjalment inti, Sinjura, tar-ringla tal-qudiem. Naqra rispett lejn dan is-Sinjura hawnhekk. Tony? Proset, proset. Inżommu foħna li qegħdin xandira live u l-emozzjoni tirkeb fi kulħadd. Proset Tony? Honeps, għawin inti okej hemmhekk? Jien orrajt, għawek tisma' l-udjenza fejn tara ma' ħadd udjenza. Tony? Tajjeb dan tistabbaġġi hawnhekk. Navviċinaw it-tieni vittma tiegħek. L-imsiemel. Tony? X'jagħmel iżda? Ħanti jomlok? Alright. Tony għandu sfida oħra. Sinjuri, sinjuri, qed nisma' ħafna b'gem gim fl-udjenza. Jekk joġobkom, nawru naqra rispett lejn dan ir-raġel. Għandu sfidi mhux tas-soltu. Jekk joġobkom. Proset Tony, hu l-ħin tiegħek. Owen, inti jiġi fil-jor rajt, bu, mużet ma' stena rajt. Jien or rajt, jgħad naċċa s-sabba xtibba bas fl-udjenza, pero mużet naram kindri. Proset Tony, silenzju, t-sfida li jmiss, 30 sekonda, jit il-qusta. Incredibli, signori, incredibli. 25 sekonda. Tattif applaus bira, signori, applaus bira għal Tony. Kuntant ma temminx li bniedem jista' jkun kapaċi juri din is-saħħa kollha. Proset, proset Tony. Grazzi, inżommu naqra skit sinjura ta' qudiem tal-blok l-aħmar ma ngħidlekx darba oħra. Ġabtini darba. Għada, performance tattija. Skużana Tony, skużana. Tony? U minuta? U nifs? Inti alright? Sinjuri, jissa ħana vicinaw, it-tielet li kuta Tony, għanna unek l-Spanish. Tony? Il-ħin, 30 sekonda, jitilqu, issa. Għatu t-tafċifa sew li l-Tony, sinjuri, sinjuri, applaus! Skużan, n-sekti għaddak, t-tortijak. Imma l-emozzjoni, skużani monolita, skużani l-emozzjoni. Għandek raġun u għek rridu n-dummu fuħna li għedin xandira live. Apparti minnek, Tony, għet jamel oġġet wara li uħor, sekonda wara sekonda, ġifri, sinjuri, applaus kbir għal Tony, Tony, ma nħallux l-emozzjoni. Tirkifna, għalli kumdu b'din l-sfida, għanatu pawza zaħira. Bil Tony, fil-waqt li naħan kellem naqra l-udjenza u nejdilkom li dawn u ma' affarijiet jamlu għam bis nis professjonali bħal Tony, iġviri ma' niprofa għomx id-dar. Sinjura tal-flok laħmar, li minn ġopostok, umli nemmek u tlaq li l-barra, ma' nejdilek zar boħra. Il-mel, għattejt, t-tisori ta' ċinju? Leħe ma' interesan, iġviri xajt t-tiket, ma' lawni ġu biex namlu piknik, jo coffee morning. Ewkol, Iġġanix ninżel minna, għanġa fil-security, ninżel minna. Sirmon, laqqasna għarispet lej dar raġel. Memħa. Inħelef dar raġel. Tiġu għaw in nisma game game, nafsek jitla li barra ġbin. Nafsek skużani barra, jitfaw għal barra. Għasna għarispet ma juru. Naddu għall istat li. Dawni, niskuza ruħni minnaħa tal-istudio u kollu minnaħa tal-dirigenti kollha tal-wan, et tamel bicċa xogħol impressjonanti,
Leslie Compli? Inti Leslie Compli, Owen? Jie Leslie Compli, u għatna meċċejna. Inti kontrol tal-emozjoni tijak, inti Owen? Ejwa, ma jtna ċassar, għarab l-ħin, Owen. Għanna, it-tielet, ċoj, il-raba vitma. Tony, għet ħares li jittaġen. Hunif, Tony, sinjuri, nerġaw nżommu skiet, ma nishtiqx nerġaw nirrepeti dak li għamil pa' sinjura tal-flok aħmar. Tony, 30 sekonda, jitil uffsa. Rofet, Tony. Rofet, Tony. Rofet, Tony. Rofet, Tony. Rofet, sfida oħra. Sfida oħra ġewwa proset tassew. Sinjuri, applaus vi, Owen. Tien naqra applaus vi, li rekin tassew. Naqra enerġija, naqra enerġija. Tony, naddu issa għal ħames vitma ta' Tony. Naddu. Xti preferi, Tony, innala jew il-ħadida? Tony, avviċina il-ħames vitma tiegħu li hija innala 30 sekonda tit il-qus. Tony, applaus iħor kbir, Owen, applaus kbir. Jina ninsa fiċċasta ta' ukoll, però l-emozzjoni qed inħossa tila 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 kulħadd naħseb jaqbel miegħi illi Tony irnexxielu jqanqal emozzjoni kbira. Nagħtu ċans ta' sekonda lil Tony. Ħallini nammetti miegħek li llum issuperajt lilek innifsek. M'emmintekx għall-ewwel li vera dan għandlek. Għatlek huwa bniedem kbir. Ngħaddu għall-aħħar vittma ta' Tony. Li hija biċċa ħadida solida. Is-sitt u l-aħħar vittma. It-30 sekonda Tony jitilqu issa. Ma jistax imtil l-istaff waċ ma' l-għalita. Ma jimbudax, qed noqti jiena. Tajjeb Tony. Sinjuri, spettaklu li ma bħalu għandna lil Tony hawnhekk. Tony b'saħħa tremenda, saħħa ta' barra minn hawn. Applaus kbir, applaus kbir minn naħdu l-istudio u l-udjenza. Grazzi, grazzi tal-li qegħdin turu appoġġ ma' Tony u b'din l-emozzjoni kbira. Brasem, nagħtu applaus kbir. Ħammorru għall-waqfa żgħira ta' riklami. Show-off TV jirringrazzja lil Fly the Fly Vintage, because vintage is fashion. It's what brings us together, Pandora. Find your perfect color. AeroopticsColors.com. XFM 100.2. Tħossok inqas konfidenti, forsi inqas fil-kontroll ta' ġismek u skomda meta tbagħti minn infezzjoni intima? Forsi anke aktar anzjuża għaliex m'intix ċerta x'tip ta' infezzjoni għandek? Kemm istess huwa test intimu ġdid uniku u faċli biex tuża fil-kumdità ta' darek. Il-bidla fil-kulur jindika jekk inti qed tbagħti minn bacterial vaginosis jew trash. Riżultat f'10 sekondi biss. Kemm istess jgħinek biex imbagħad b'mod konfidenti tagħżel il-kura li għandek bżonn. Kemm istess staqsi l-ispiżjar u għall-infezzjoni ta' bacterial vaginosis Kenes Balance trattament ġdid u effikaċi għal din it-tip ta' infezzjoni. Aħna dawk li nħaddnu in-natura u t-tjubija tiġi l-ewwel u qabel kollox. Aħna twajba u sinċera. Ħadd tuffieħ tajjeb. Lilna tarafna minn Anna Kola. Tuffieħ Valvenosta. Tuffieħ tajjeb u sinċer. Privé Hairdressing. Slima and Nashar. Here I am, working my canister off to clean and shine and give proven protection against fading and aging caused by UV rays. He won't use those copycat wipes. Armor All Original Protectant. Don't be dull. Tfittex karriera fil-hairdressing? Goldwell hija ditta magħrufa internazzjonalment tal-prodotti professjonali tax-xar u edukazzjonali. Il-Goldwell Academy toffri beginners u advanced courses
barbering courses, kif ukoll advanced coloring u cutting courses. The Goldwell Academy, 7900-0002. The Goldwell Academy, fejn tibni il-karriera tiegħek. Chelsea's exclusive wear, Main Street Maleha and Fitkali Road, Attard. Pitres My Choice, for those unique styles and quality materials. Pitres, just pure luxury. Show Off TV, grazie al Berocca. Tawna ħnejdlek li li vera impressionajtni, vera proset. Stajtu segu, signori, jintom li għadkom kem t-naqdu maħna għara reklami, stajtu segu l-ezzepizzjoniet minn għant Tawni li rajni ħjawax il-ħadid għatta dak il-direttori, insomma, minna għak aħna nejdu lek proset. Għalli kanna ftit rigali zar, grazie al Berocca, għalli kanna skorta ta' vitamini, sabiex inti dejjem tkun tista' taffronta ġurnata bħafna enerġija għall-aqwa performance mentali kif ukoll fiżika. Grazie għal Armorol, għalik għandna wkoll skorta ta' prodotti sabiex tieħseb il-kura tal-karozza tiegħek mhux tallet qottolle u taqleb il-karozzi biss, issa wkoll tista' żomma nadifa u dejjem tfuħu kif suppost grazzi għal Armorol. Grazzi għal Prevemen ukoll għandek voucher sabiex inti tkun tista' tmur għand Prevemen għal Barbering Services. Grazzi lil Prevemen, grazzi ħafna lil Tony li kien qiegħed magħna hawnhekk u aħna ovvjament ċet kom fa' fa' mezzat timar. Oh, oh! Walk out, walk out! Oh, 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 oh! We hold in your hearts while you never walk out. Senjuri, wasanna għal-ħin tal-mużika, wieħed mill-ħinijiet favoriti tiegħi. Jiena 60s mhux ġas tal-mużika toġobni, imma toġobni wkoll fejn tidħol moda ċar. U minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja lil Fly the Fly Vintage tal-itlibbisni, Siobhan Camilleri tal-makeup.